Hej, illum ħanaqraw storja mis-sensiela l-esploraturi tal-ispazju li jisimha Il-Qamar, adattata għal-Malti minn Xavier Sam Maġus. It-tewmin Daisy u Darren reġgħu lura d-dar tan-nannu, sewwa sew fil-ġnien ta' wara d-dar, iħarsu lejn is-sema mudlam. Fejn hu l-qamar nan? Staqsa Darren. Ma nistax narah, kull ma nista' nara huwa bħal speċi ta' banana mdawra bl-istilel. Dak huwa l-qamar Darren. Il-qamar jibdel il-forma tiegħu. In-nannu pponta sebgħu lejn il-qamar u kompla. Kultant ikun tont, forma ta' ballun u kultant ikun bħalma hu bħalissa. Nistgħu nerġgħu nesploraw bil-vettura spazjali tagħna bħall-aħħar darba talbu Darren. It-tlieta li huma telgħu fuq il-bejt fejn it-teleskopju. It-tewmin ferħu x'inreġgħu raw il-vettura speċjali tagħhom Cosmo Daisy Darren. Mela issa għandna lezzjoni oħra qabel ma nibdew il-vjaġġ. Tafuhom ir-regoli issa? Iva nannu, nista' nerġa' nkun ix-xemx? Staqsit Daisy fil-waqt li ġabret il-larinġa. Mela le, Darren, int tista' terġa' tkun il-qamar. Imma terġax tikola l-banana u issih in-nannu. Jiena se nerġa' nkun id-dinja. Darren li kien il-qamar beda jdur madwar in-nannu li kien id-dinja. In-nannu wrihom stampa li kellu xi kliem stramp fuqha. Ix-xemx jew aħjar Daisy tagħna dejjem tiddi. U Daisy tant bismet ħelu li kważi xelet il-kamra b'wiċċha. Tinsewx li d-dinja tkun la ġemba u ddur bil-mod max-xemx. Il-qamar idur mad-dinja. In-nannu pponta lejn l-istampa u qal: il-qamar ma jagħmilx dawl tiegħu. Id-dawl li taraw ġej minnu huwa fil-fatt dawl tax-xemx li qed jirrifletti fuq wiċċ il-qamar. It-tewmin baqgħu bħalqhom miftuħ. In-nannu kompla jispjegalhom. Il-parti tal-qamar li tħares lejn ix-xemx tkun tixel, imma l-parti l-oħra tkun dejjem fidlam. B'hekk naraw forom differenti tal-qamar. Li naraw aħna hija n-naħa tal-qamar li tħares lejn ix-xemx. Fimtek nan, qalet Daisy waqt li poġġiet mal-art bit-torċ fida. Nofs qamar sabiħ ħafna, imma xorta nippreferi l-qamar kwinta abjad. Hija mmirat it-torċ lejn il-banana fuq ras Darren. Jiena wkoll Daisy, imma maħniex se nerġgħu narawh qabel il-ġimgħa d-dieħla. Aħjar inlestu l-vettura spazjali u t-teleskopju tagħna esploraturi tal-ispazju għalilhom in-nannu. Daisy u Darren ħaddu gost jitgħallmu dwar il-qamar u għalhekk iddeċidew li jpinġu poster bil-forom differenti tal-qamar. Huma pinġewhom fuq kartonċina kbira bil-kuluri abjad u isfar. Qamar kwinta jkun kbir u tont, qalet Daisy fil-waqt li pinġietu fuq il-kartonċina kbira bil-kuluri abjad u isfar. U nofs qamar u appuntu hekk. Nofs qamar. Naqshekk nistgħu naraw minnu. Daisy tat kulur isfar lil Darren. Qamar ġdid ikun żgħir għax ma jkunx hemm biżżejjed dawl ġej mix-xemx jirrifletti fuqu. Huwa felli mill-qamar fil-verità Darren, spjegatlu Daisy bit-tbissima. Darren pinġa l-qamar ġdid fuq kartonċina l-kbira. Aġġibtuni eżis esploraturi tal-ispazju, qal in-nannu bit-tbissima. Naħseb lesti biex nivvjaġġaw. Ejjew nistennew sal-ġimgħa d-dieħla meta jkollna l-qamar kwinta. In-nannu beda jqallef fl-armarju l-aħmar. X'inti nagħmel nan? Saqsitu Daisy. X'taħsbu li kienet jagħmel in-nannu? X'se jfittex fl-armarju? Ejja nkomplu naqraw naraw.